Dikjarazzjoni xokkanti mill-Ministru tal-Finanzi illi f'intervista li tal il-ġurnal Ingliż The Telegraph u sqar li kull pajjiż għandu l-problemi tiegħu u li l-ħasil tal-flus jiġri kullimkien. Kull pajjiż għandu l-issues tiegħu. F'Londra hemm ir-Russi u l-proprjetà, sqar Edward Cicluna. Mal-ġurnal Ingliż Cicluna ftaħar bir-regolaturi li hawn f'pajjiżna mingħajr ma pprovda ebda ċifri. Bħalissa Cicluna, apparti li kif għalinna u stess jinsab fil-kċina qed iħejji għal-budget, jinsab ukoll għaddej b'inkjesta maġisterjali fil-konfront tiegħu. Dan bħala parti minn kawża li titratta l-iskandlu tal-Vitals u l-beħ tal-isptarijiet. Intant fl-intervista, il-Ministru tal-Finanzi irrefera wkoll għal proġett tal-Power Station tal-gas fejn uża l-istess kliem ta' ftaħir li huwa sinonimu mal-Partit Laburista meta jirreferi għal electrogas. Din l-istess Power Station li r-rapport tal-Kunsill tal-Ewropa jiddeskrivi bħala allarmanti fil-mod kif saret u regolari. Intant b'reazzjoni għal din l-aħbar żvelata minn The Shift News, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija stqar li l-Ministru Cicluna jrid jerfa' responsabilità u jirriżenja. Hekk jagħmlu f'kull demokrazija ministri li l-entitajiet ta' taħtom ikunu fallew.